Is-settur turistiku dejjem jikber iġib miegħu il-bżonn tiktar ħaddiema u professjonisti f'dan il-qasam. Għaldaqstant qabel il-luq tal-applikazzjonijiet u qabel il-ftuħ tas-sena skolastika l-ġdida, l-Istitut tal-Istudji Turistiċi l-ITS qed jorganizza numru ta' sessjonijiet informattivi dwar il-korsijiet offruti. Dan biex min japplika jagħmel l-aħjar għażla. Ir-reġistrar fl-ITS Liza Kassarxo spjegatilna li l-ITS nieda prospektus ġdid b'varjetà ta' korsijiet full-time. Il-korsi ivarjaw kemm dawk li jigwidaw kumbat saħansitra għal biex tilħaq xef, għandna kemm ukoll pereżempju in events, għandna Higher National Diploma in Hospitality Management u għandna wkoll pereżempju tour guiding, dawn huma ftit mill-courses li qegħdin noffru aħna. Dawn il-korsijiet ġew riveduti biex fejn meħtieġ jinkludu fihom aspetti ġodda fl-industrija, bħal pereżempju it-turiżmu mediku. Dawn il-korsijiet se jkunu offruti wkoll fuq bażi part-time, bilan li min jaħdem ikun jista' jsegwi il-kors xorta waħda. Għal min interessat il-prospektus tal-ITS jinsab online u l-applikazzjonijiet jalqu fis-7 ta' Awwissu. Fil-jiem li għaddew issaħħet ir-relazzjoni bejn l-ITS u l-industrija, relazzjoni li tkompli toffri iktar possibiltajiet għall-istudenti ta' din l-istituzzjoni. Qegħdin ninvolvu ħafna iktar lill-industrija biex ituna anke aktar feedback dwar is-suġġetti li nistgħu nagħmlu l-istudenti, anke kif ukoll pereżempju il-placements li qegħdin jagħmlu f'dawn l-organizations. Ġifieri m'għandix dubju il-futur għal dawn l-istudenti huwa futur pożittiv ħafna.